Fil-jiem li ġejjin il-Ministeru għat-Turiżmu u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu ser ikunu qed jirreġeneraw 3 bajjiet madwar il-Kosta Maltija. Il-Bajja ta' San George f'Birżebbuġa Għar Aħmar f'Marsaxlok u l-Balluta f'San Ġirjan. Dan ħabbru l-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi f'konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-Bajja ta' San George fejn spjega kif din il-bajja se tikber madwar 20 metru ta' ramel b'nefqa ta' 60,000 euro. Din il-bajja flimkien mal-Balluta ser ikunu klassifikati bħala bajjiet temporanji bl-iskop li jservu tul l-istaġun tas-sajf. Kevin Fsadni, uffiċjal fl-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, spjega li permezz ta' dan l-investiment se jinħolqu aktar bajjiet siguri għall-għawwiema Maltin u turisti mingħajr ma jitħalla impatt negattiv fuq l-ekoloġija taż-żona. Ix-xewqa tagħna li jitwessa għal bajjiet oħra żgħar, dawn huma pocket beaches. Sfortunatament l-iżvilupp ta' toroq u affarijiet oħra li jagħmel il-bniedem qed inaqqas minn dawn il-bajjiet. Allura li qed nippruvaw nagħmlu li nidentifikaw ramel fl-istess sistema, fl-istess bajja, u jitqiegħed fil-bajja biex tikber. Għaliex x-xogħol se jibda immedjatament hekk kif it-temp fix-xhur ta' qabel ma ppermettix li jsiru xogħlijiet ta' din in-natura fiż-żona imsemmija. Il-Ministru Mizzi spjega li fil-Balluta se jerġa' jittella aktar ramel minn qiegħ il-baħar sabiex terġa' tikber il-bajja. Qal ukoll il-proġett tal-Balluta se jiġi finanzjat kollu mill-privat. Il-bajja tal-Balluta se tiġi finanzjata għal 5 snin li ġejjin mill-Marriott Hotel. Tajb li ngħid li l-bajja se tibqa' bajja pubblika mingħajr deck chairs fejn il-pubbliku jista' jmur igawdiha. Però l-finanzjament se jsir mis-settur privat. Fil-Bajja tal-Għar Aħmar f'Marsaxlok se jsir xogħol ta' natura differenti u l-ħajja ta' din il-bajja ġdida se tkun ta' madwar 15-il sena. Ta' minħabba li taħt il-livell tal-baħar se tinħoloq struttura li ser twaqqaf ir-ramel milli joħroġ mill-bajja. Din iż-żona ser tikber b'2500 kwedru kubu ta' ramel. B'kollox dan il-proġett se jiswa madwar 150,000 euro. Il-Ministru Mizzi sostna li dawn se jkunu bajjiet pubbliċi u fuqhom mhux se jitħallew operaturi privati jqegħdu deck chairs u kiosks. Madankollu qal li f'kull bajja se jerġa' jkun hemm is-servizz tal-lifeguards, faċilitajiet sanitarji qrib il-bajja u doċċa għall-għawwiema. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.